l-esperienzi ta' tfal il-ħarsa f'wiċċhom tajt kollox. Ikollok tfal pereżempju storja li tibqa' ttimbrata, illi kif tidħol mill-bib ta' barra u tara dak il-kuritur wiesa' ta' kuljum xi tiġi mill-iskola tifla tim tiftaħ idea u timraħ tul il-kuritur u tferħ tkanta tifraħ għalfejn hi kienet dieħla f'post sejfu fejn għandha l-ispazju. Din hija waħda mill-exirent esperjenzi li Elin Pavija, il-kap tas-servizzi fi ħdan dar Merħba Bik, rat u qed tara fuq bażi regolari f'dar Merħba Bik, dar fil-komunità li tilqa' familji li sfortunatament ikunu qegħdin ibatu minn xi tip ta' vjolenza domestika. Din lajnuna lil nies vulnerabbli se tissaħħaħ hekk kif matul il-jum ta' tnejn il-Gvern iffirma ftehim ta' għajnuna lil din id-dar għad 3 snin li ġejjin. B'kollox l-investiment f'din ir-residenza se jlaħħaq 800,000 euro. Dal-agreement ħankunu tinkomplu nżidu s-servizzi tagħna diġa qed nagħtu akkomodazzjoni lil 14 familja fi ħdan Merħba Bik, biss però ħankunu qed niftħu dar oħra fil-ġimgħat li ġejjin, dar Santa Bakita fejn fi ħdan ħankunu qed nilqgħu 3 familja l-perjodu ta' 12-il xahar fejn hemmhekk ħajna taw servizz iktar speċjalizzat skont il-bżonnijiet ta' kull familja. Il-Ministru Michael Falzon sostna kif dan il-ftehim huwa prova tal-impenn tal-Gvern fil-qasam soċjali, b'nefqa li hija 4 darbiet iktar minn 5 snin ilu. L-impenn huwa kbir u naħseb li kif jgħidu bl-Ingliż, we put our money where our mouth is, fis-sens illi sa' 5 snin u sa' 2014 nefqa' fuq daw it-tip ta' social partnerships kienu somma ta' 3 miljon, ftit anqas minn 30 miljon euro, jekk alla jrid is-sena d-dieħla se jkollna somma ta' madwar 12 miljon euro. B'kollox il-Gvern għandu madwar 40 ftehim ta' din it-tip ma' diversi għaqdiet soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.